Merħba tfal, jiena Mirjam u nilqakom għal rokna oħra. Illum ħanaqraw il-ktieb Lejl fit-teatru. Kitba ta' Daniel Cini, illustrat minn Naomi Gatt, pubblikazzjoni Horizons. U hekk fuq il-mejda nistgħu naraw teatru. Ġieli mortu ġo teatru? Mela miegħi għandi mistieden speċjali li dan jaħdem fit-teatru. Mela hija William. Dan jismu William, xilhom waħda. Kif inti llum? Tajjeb, William qed iħossu tajjeb. Mela llum William ħanaqraw dan il-ktieb Lejl fit-teatru, ħanaraw x'sa jiġri tajjeb. Mela hija ħanibdew. Kien propju l-lejl ta' qabel il-kunċert annwali tal-miliet u l-istrumenti tal-orkestra kienu kollha għajjenin. Ara kemm ħadmu daw matul il-lejl. Tista' tgħid li kienet saret tradizzjoni tal-orkestra li l-lejl ta' qabel kunċert kbir il-mużiċisti kienu mistennija iħallu l-istrumenti tagħhom it-teatru. Il-majestro kien jisħaq dan u kien jemmen li jekk xi ħadd ma jsegwix din ir-regola kien iġib saħta fuq l-orkestra u l-kunċert. Imma dik hija storja għal darb'oħra. Għalhekk tistgħu taħsbu x'kienu jagħmlu l-istrumenti, hekk kif kienu jsibu ruhom waħedhom fit-teatru. Ara kemm hawn strumenti, inti tipprattika x'istrument? Iva, x'iddoq? Il-violin u intom tfal. Imma dal-lejl wara ġimgħat bla waqfin jipprattikaw. Ħadd ma kellu aptit joqgħod iħuf u jdur mat-teatru. U hekk f'dik il-ħemda tal-lejl fejn l-uniku ħoss kien nidvenvin tar-riħ minn barra, l-istrumenti kienu kważi kollha se jorqdu minn barra l-violin prim. U ma setax jistrieħ minħabba ħsieb li kien ilu jberren f'moħħu u għalhekk f'salt wieħed qam aħnej u stqar bleħen sott. Bħala l-kap mexxej ta' din l-orkestra nixtieq li llum il-koll naqblu li jien għandi l-iktar ir-rwol importanti u li mingħajri ma tagħmlu xejn. X'taħsbu tfal, taqblu ma dan li qal? U inti William taqbel? Ma jaqbilx. Ejja ħanaraw sa jagħmlu l-oħrajn. Kulħadd baqa' siket bil-kemm setgħu jemmnu lil widnejhom iżda ma damux wisq biex fehmu u skit perfett fit-teatru inbidel f'pandemonju sħiħ hekk kif l-istrumenti kollha qamu brabja kontra l-violin. It-trumbetta ħasset demma tila r-rasa. Fil-pront qabżet u tambret. Oj. Tista' tgħidli kif qbadtu ddeċidejt li int l-iktar wieħed importanti. Naħseb jien importanti aktar minnek. Mela nsejt li l-ħoss tiegħi jispikka fuq ta' kulħadd u ħadd minnkom ma jista' jiġħad li jien dejjem nibrilla f'kunċerti statali u rjali. X'taħsbu tfal? Taħsbu li t-trumbetta hija l-iktar waħda importanti? Hekk kif it-trumbetta kienet se tkompli tiffanfra, kien pront qabeż fin-nofs il-klarinett. Naħseb li kulħadd jaqbel li jien wieħed mill-aktar strumenti li jkolli partijiet soli u għalhekk nistgħu naqblu li jien l-iktar wieħed importanti ara l-klarinett. Ejja ħanaraw mhux anke jien ikolli partijiet soli kompla jgħid il-vjolinċell. Barra minn hekk jien kapaċi indoq f'reġistru għoli kif ukoll fil-baxx. U dan jagħmilni indispensabbli f'din l-orkestra.
kulħadd irid jgħid li hu l-aħjar. William, x'taħsbu intom tfal? Min hu l-aħjar? Ara issa, ti tafu x'jgħidula. X'inhi din? Ġieli rajt bħala? X'inhi William ħanara? Bravu, dik ngħidula arpa. U hekk komplew l-istrumenti kollha. L-arpa qalet li l-ħoss tagħha ġie mqabbel ma' dak tal-anġli fis-smawiet. Il-kornu qal li hu kien l-ispirtu li jagħti l-ħajja lill-orkestra. L-oboe u l-flawt bdew jilitikaw fuq min kellu l-iktar ħoss ħelu ara xi ġlieda qajmu. U l-kontrabax stqar li hu kien il-pedament ta' kull biċċa mużika li kienet tindaq. Ħadd ma seta' jaqbel fuq min kien l-iktar importanti. Mela jekk taħsbu li jien m'iniex importanti, mhux se ndoq iktar. Iddikjarat it-trumbetta. Papam, ara kemm huma arrabjati. Mamma mia William. U lanqas jien kompla l-klarinett. U l-istess tqarrew il-vjolinċell, l-arpa, l-kornu, l-oboe, l-flawt, il-kontrabax u l-bqija tal-istrumenti tal-orkestra. Issa se jiġri? Sa nagħmlu għall-kunċert? X'taħsbu li ħajjiġri tfal? X'biċċa din? X'waħda nqalat? Il-violin prim ma setax jemmen li l-argument li kien qala kien se jwassal għal din ir-rewwixta. U għalkemm ma rridx jammetti kien jaf li jekk l-istrumenti websu rashom u ma jdoqqux, l-orkestra kienet se tisfaxxa fix-xejn. Għalhekk beda jaħseb kif seta' jsolvi dan l-intop din il-problema. Fis-sija u l-ħin ġietu idea kif l-istrumenti kkalmaw u kwitaw ftit. Il-violin prim qabeż u qal: mela la darba aħna bejnietna ma nistgħux naqblu minn fostna u l-iktar importanti, xi ħadd wieħed biss jista' jiddeċiedi. Min taħsbu li hu tfal? Min taħseb William? Taħseb li t-trumbetta? Min? Staqsew l-istrumenti l-koll flimkien. Il-bakketta tal-maestro. U l-istrumenti kollha daru f'sat lejn il-bakketta li sa dan it-tant ma tnifsitx minn fuq il-leġiju u ma ndaħlitx fl-argument li kien inqala. Il-bakketta tal-maestro. Naraw kif ħatibqa'. L-istrumenti kollha qablu mal-idea tal-vjolin u tajġ kemm kienu ħerqana biex jisimgħu x'kellha xi tgħid il-bakketta. Iżda l-bakketta baqgħet sikta u ma setgħetx temmen li kienet spiċċat f'dis sitwazzjoni. X'taħseb li ħatajt il-bakketta? Skont William qed jgħid biex joqogħdu kwieti. Naraw. Issa kif se naqbad nagħżel? Qalet bejna u bejn ruħha. Għalija l-istrumenti kollha kemm huma importanti u tqishom il-kol aħwa. It-tamat li setet terġa' taqgħod lill-orkestra u b'ton kajman qaltilhom: biex ngħidilkom il-verità, dan l-aħħar ħadd minnkom ma kien qed jippressjonani, min jiżgarra minn hawn u min jistona minn hemm. Onestament, ma nafx kif il-maestro għadu ma żarmax. Naħseb li se tkunu qed tagħmlu pjaċir lil kulħadd jekk ma ddoqqux iżjed. Daqshekk. Ajma ħej. Issa sew. Xa jagħmlu tfal issa x'ħasbu li ħajamlu? Tistgħu taħsbu kif baqgħu miblu għajn l-istrumenti b'dan il-kliem ibes imsieken. Ara kif huma dispjaċuti. Ħadd minnhom ma kien qatt jobsor li l-bakketta maġika, il-bakketta tal-maestra seta' tkun daqshekk ħarxa magħhom. Wara ftit ħin ta' riflessjoni fi skiet, il-violin prim qam u qal: ma jistax ikun, din l-orkestra hija waħda mill-ifjen fid-dinja. L-istrumenti kollha huma tal-ipprem kwalità
u ma unħadd aħjar minna. X'taħsbu tfal? Huma l-aħjar? X'taħseb inti William huma l-aħjar? Mela naraw kif ħajsolfu dil problema. L-istrumenti li kienu għadhom kemm xejn imrexa reġgħu imtlew bil-kuraġġ u fil-pront qabżet it-trumbetta u stqarret. Grazzi kapo, għax hekk kienu jsejħulu bejnietom l-istrumenti. Iżda aħna ndoqqu daqshekk tajjeb mertu ta' tmexxija tiegħek. Sewa qed tgħid kompra l-klarinett, kemm aħna aktar ix-xurtjati li għandna trumbetta ċelebri ta' bħalek. U hekk wieħed waħda l-istrumenti kollha rnexxielhom isibu xi ħaġa unika u sabiħa fi sħabhom u ftakru fl-iktar mumenti sbieħ li kienu qattaw flimkien. Sa dan it-tant fuq fom il-bakketta tfaċċat bis-sima li ma bħala, l-istrumenti ma damux ma ntebħu li kienet labithom waħda u sew. Kemm qed nieħu gost narakom maqudin, għaltilhom kuntenta l-bakketta. Issa kemm hi ferħana. Aħfru li jekk samtilkom qalbkom bi kliemi, iżda ma tajtunix għażla oħra. Kont naf li l-uniku mezz biex naqadkom lura flimkien kien li nikkritika lil kull wieħed minnkom biex infakkarkom kemm tirrispettaw lil xulxin. Grazzi bakketta għalli l-abumil tal-violin, nixtieq niskuża ruħi ma' kulħadd talli kon daqshekk prużuntus. Kemm hu bravu! Naħseb li dal-lejl il-koll intbaħna li aħna tassew familja waħda u maħna xejn mingħajr xulxin. L-istrumenti kollha aċċettaw l-iskuża tal-violin, irringrazzjaw lill-bakketta u ħalfu li qatt ma kienu se jerġgħu iduru kontra xulxin. Proset. L-għada l-orkestra tat l-aqwa kunċert tal-miliet li qatt kienet tant li baqa jissemma fid-dinja mużikali għal żmien twil. Hemmhekk kont inti. Hemmhekk kien William. Il-bakketta u l-istrumenti tgħidx kemm kienu kburin b'xulxin, għarfu li m'hemm xejn isbaħ mill-armonija li joħolqu meta jdoqqu flimkien għall-għenija. Hawnhekk spiċċajna dan il-ktieb verament sabiħ li jismu Lejl fit-teatru. Fejn taħdem inti. Nispera li jogħġobkom dan il-ktieb. Issa ejja ħanamlu teatru flimkien. Issa William mur poġġi ftit bil-qiegħda ħalli tistrieħ ħalli nagħmel il-kraft flimkien ma' dawn it-tfal. Mela, biex nagħmlu teatru bħal dan, għandna bżonn kaxxa ta' żraben, għandna bżonn żewġ karti differenti jew drab. Araw intom li jkollkom id-dar iktar ma tirriċiklaw u tagħmlu affarijiet iktar aħjar. Kif ukoll ftit straws kollha, kartonċina, zeba, u għandi ieħor kannella. Iż-żeba araw li kif tixtiequ intom bħala kuluri ma tagħmilx differenza, pinsel, kif ukoll imqas jew inkella sikkina tal-kraft, imma di ara li ġenituri biss jużawha jew min hu ikbar minnkom. Mela, għal dan il-kraft jiena għamilt żbajt il-kaxxa minn barra, jien f'dan il-każ użajt il-kannella, u minn ġewwa żbaħta l-kulur ċelesti. Issa biex xafra jew bl-imqas importanti daw il-kbar jagħmluha biss, ta' mhux idkom għajdulhom biex jgħinukom. Taqtaw din id-dawra kwadra, jiena ħaqt bdejt naqta minna, hekk, ma narek ma tinfetaħx. Hekk. Il-ħarqa tajta, hemmhekk biex tiġi kwadra.
Mbagħad fil-kaxxa hawn wisfel tajt biċċa rettanglu hawnhekk kif qed taraw hawnhekk, nista' naqsamha bil-lest biex xafra wkoll. Mela hawnhekk lagħtu tal-kaxxa u isfel. Daw waħluhom flimkien. U diġeja il-parti ta' fuq. Mela għandna kaxxa żgħira u l-kaxxa fin-nofs. U nwaħħal il-portieri tat-teatru. Issa daw għamilthom ħommor u daw ħanagħmilhom kulur il-fidda. Naqra kollha. Waħluhom naqra u ħanagħmel il-portiera tan-naħa l-oħra. Norikom sew minn din naħa. Hawnhekk ħlaqna it-teatru. Issa din il-kartuna hija vera sempliċi, kemm naqdawha bl-imqas. U jiena ħaqta mittila z-zeba. Għamilta kulur id-deb biex kun naqra speċjali, ma tistaw tpenġuha kif tridu. Kulur il-favorit tagħkom. U nwaħluha fin-nofs teatru hawnhekk hawn fuq. U hekk ħloqna it-teatru. Dan it-teatru ksejtu bil-karti, ġifieri m'hemm bżonn hekk m'għandkom żeba tistgħu tiksu l-kaxxa minn ġewwa u minn barra. Issa biex nagħmlu l-affarijiet hawnhekk, biex nagħmlu l-pupazzi, kull m'għandna bżonn huwa stro u kartonċin u npenġu xi instrumenti. Jiena lħaqt l-estejt xi ftit minnhom. Għandi l-arpa, u għandi l-violin. U għandi wkoll ħafna instrumenti kollha differenti. Għandi l-violin, għandi ħafna minnhom, trumbetta. U nistgħu nilagħbu jew ngħidu l-istorja mill-ġdid billi irresquhom u ndaħlu ħafna karattri differenti. Dan it-teatru tistgħu tagħmlu wieħed u tistgħu tbidlu affarijiet, tistgħu tagħmlu raġel, tifla, mara li tridu intom. Hawnhekk tista' tagħmlu t-teatru intom. Kif ukoll jiġi ħellu jekk tagħmluh bil-karti t-teatru. Mela, nispera li ħadtu pjaċir fir-rokna miegħi u jien narakom darb'oħra tfal. Saħħa!